Salut, ciao. Mă spui Ai deloc, ciao. Domnul ciao. Bela. Bela. Aș... The lecture qed tiġi wkoll rekordjata minħabba li ma stajniex indaħlu iktar minn numru limitat minħabba situazzjoni preżenti, qed tiġi rekordjata u ħadkun qiegħda fuq Simon ħadkun qed titellaħa fuq YouTube u hopefully issa tallimt ukoll kif nixxerja l-iscreen jiġifieri issa minħajjarhom fuq YouTube ħajara l-slides minn dirħin il-qudiem. Mela, konna qegħdin nitkellmu fuq dawn il-famużi erba' qosma tal-antropoloġija, rajna l-antropoloġija bioloġika, punt li forsi nsejt nista' ngħidilkom fuq l-antropoloġija bioloġika jew tista' wkoll antropoloġija fiżika, physical anthropology, hija li apparti li tħares ukoll lejn l-evoluzzjoni tal-bniedem bħala speċi, jiġifieri l-evoluzzjoni fiżika tagħna. Tħares ukoll lejn il forsi anka aspetti ta' behavior soċjali llum setax żviluppa bħala xi response bioloġiku, jiġifieri innaf anka affarijiet forsi elementi mill-psikoloġija tagħna affarijiet bħal forsi violenza jew anke l-affarijiet li nieklu għal xiex ċertu tomit joġbuna iktar minn oħrajn għaliex toġobna toma milħa jew għal xiex toġobna xi ħaġa forsi li llum il-ġurnata narawha ftit skifuża hija kulħadd hemm tendenza li kollha kemm aħna toġobna it-toma ta' xi ħaġa li tkun armeċ li tkun crispy. Hemm antropologi li ġej minn dal-qasam li t-teorija tagħhom għal xiex aħna toġobna ħafna dik it-toma hi li għal ħafna minn l-istorja tagħna bħala speċi parti minn nutrizzjoni tagħna importanti kienet l-insetti. Allura li ħafna minnhom jarmeċ. Sorry. Le, u kif qed jgħid is-sinjur jiġifieri llum il-ġurnata anke restaurants lussużi li qed jipprovduhom jiġifieri u qed jgħid li potenzjalment huma mod iktar sostenibbli ta' kif nistgħu nieklu, imma xi ħaġa hekk fil-fatt tindika wkoll qisu d-distak sa ċertu punt bejn il-bijoloġija tagħna u l-aspett soċjali tagħna fis-sens li bioloġikament hija xi ħaġa li evolvejna li toġobna għal diversi raġunijiet illum soċjalment fil-kultura tagħna x'hemm kulturi li għalihom hija xi ħaġa li mhux hija biss forma ta' nutriment imma anzi taf tkun meqjusa bħala delicacy jiġifieri. Imma aħna soċjalment narawha bħala xi ħaġa li hija tiddisgustana. Jiġifieri hemmhekk hija interessanti wkoll każ ta' kif nistgħu naraw li maħniex kompletament il-prodott tal-bijoloġija, forsi m'inhiex qed ngħid li maħniex parzjalment, jiġifieri maħniex biss dak li issawwarna soċjetà, imma il-bijoloġija biss mhijiex biżejjed biex tispjega dak kollu li nafu fuq il-bniedem, hemm ħafna affarijiet li huma soċjali wkoll. Tkellimna fuq l-arkeoloġija u hawnhekk meta qed ngħid importanza ta' perspettivi iktar fit-tul li sfidaw ideat ta' evoluzzjoni kulturali, l-evoluzzjoni f'sens xjentifiku f'sens ta' kif jitkellmu fuqhom x-xjenzjati bioloġiċi llum m'għandix neċessarjament idea li speċi tevolvi għal xi ħaġa aħjar, jiġifieri kull speċi hija perfetta kemm tista' tkun għall-ambjent tagħha ta' dak iż-żmien, jiġifieri l-evoluzzjoni għall-xjenzati hija iktar
adaptation milli xaħġa issir aħjar. Biss kif nafu f'ħafna drabi fil-diskors ta' kuljum evoluzzjoni nużawha bħala xi ħaġa li qed issir aħjar jew u kien hemm din l-idea li l-kulturi jevolvu, li hemm kulturi huma iktar evoluti minn oħrajn. L-arkeoloġija flimkien mal-antropoloġija soċjali li ħanħarsu lejha huma disċiplini li dik juruna li ma nistgħux ngħidu kif kont qed ngħid l-ewwel il-kumplessità qiegħda f'kull soċjetà tal-bniedem jekk hux hunter-gatherer jew ċiviltà. Mhux dejjem kienet ukoll linja dritta li l-bniedem baqa' hunter-gatherer sakemm skopra xi ħaġa aħjar. L-istorja ma turinix hekk, turina pereżempju fil-każ tal-Maja nafu li żviluppaw ċiviltà kbira, imma ħafna nies iddeċidew li jimorru lura l-stil ta' ħajja ta' hunting and gathering, jiġifieri l-istorja mhux dejjem timxi f'direzzjoni waħda. Mela, it-tielet qasam huwa l-lingwistika, xi ħadd naħseb inti. L-ewwel semmejtu l-lingwi, eħe, fid-diversità inkredibbli tal-lingwi li jitkellem il-bniedem hemm affarijiet komuni. Jiġifieri l-istess mistoqsijiet li nistaqsu fuq il-lingwi huma ħafna drabi l-istess mistoqsijiet li kuna qed nistaqsu fuq l-aspett fiżiku, fuq l-aspett soċjali. Jiġifieri aħna fiżikament differenti ħafna, l-lingwi li nitkellmu huma differenti ħafna, u s-soċjetajiet u l-kulturi tagħna huma differenti ħafna. Hemm xi ħaġa li taqqadna u din kienet mistoqsija li toħroġ fil-lingwistika. L-idea li tipprova ssib il-persuni minn il-gruppi etniċi minn fejn huma bbażi tal-lingwa, pereżempju, wkoll kien parti importanti mill-istudji u llum il-ġurnata nafu li pereżempju ħafna mill-lingwi li huma mitkellmin fl-Asja u fl-Ewropa għandhom oriġini komuni u li inti tista' ssib apparti l-oriġini komuni tal-lingwa ħassib ukoll aspetti kulturali li huma komuni. Biss apparti dawk l-aspetti komuni hija importanti wkoll li nħarsu lejn id-diversità tal-lingwi, jiġifieri sa ċertu punt aħna kondizzjonati li ma tantx għandna sens ta' diversità fis-sens ngħixu f'kontinent fejn ħafna mil-lingwi għalkemm huma differenti għandhom eruq simili, jiġifieri għaw Malta ovvjament nitkellmu lingwa semitika b'taħlit li ġej mill-Italjan u mill-Ingliż partikolarment. Il-kulturi Ewropej, ħafna minnhom il-pajjiżi Ewropej l-oħrajn, ħafna minnhom għandhom lingwi li huma Indo-European, jiġifieri li huma kollha jew ġejjin mill-Latin jew il-Grek li finalment għandhom oriġini komuni. L-unika lingwi li jisom huma differenti kompletament huma l-Albanis li għalkemm huwa lingwa indo-Ewropea huwa dak li tissejjaħ language isolate, jiġifieri m'hemm l-ebda lingwa direttament relatata miegħu. Għandek xi lingwi bħalma huma l-Bask li huma pre-Indo-European, hija l-unika lingwa li hija pre-Indo-European, għandek lingwi bħall-Finlandiż u l-Ungeriż li huma jidir li Finlandiż u Ungeriż li huma relatati għalkemm huma partijiet differenti tal-Ewropa. Imma meta pereżempju nħarsu lejn postijiet bħall-Papua New Guinea jew l-Afrika, d-diversità hija ħafna ikbar minn hekk, jiġifieri minkejja li għandna diversità sostanzjali fl-Ewropa, jerġa' f'postijiet oħrajn tad-dinja f'pajjiż li jkun ta' daqs relattivament żgħir, ħajkollok tribujiet jgħixu ħdejn xulxin li kull tribu għandha lingwa kompletament differenti minn l-oħra. Jiġifieri d-diversità tal-bniedem hija xi ħaġa inkredibbli u l-lingwistika turija. Hawnhekk bħala stampa għażilt il-Mużew Nazzjonali tal-Brażil li jidher li jekk mhux is-sena l-oħra sentejn ilu naħseb is-sena l-oħra ma kien inħaraq u intilfu ħafna affarijiet li huma ma jistgħux jiġu replaced. Waħda mill-affarijiet li intilfu kienet reġistrazzjonijiet tal-lingwi li m'għadhomx mitkellma, jiġifieri dan kellna recordings tal-lingwi li llum ma hemm ħadd jitkellmhom li jintilfu darba għal dejjem. Dawk huma partijiet mill-wirt tal-bniedem li
until fet darbaldejjem. Ekku, hemm l-importanza tal-kitba. Hemm ktieb fil-fatt fuq hemm diversi argumenti ta' minn fejn bdiet. L-qdem alfabet huwa l-Feniċju, imma qabel hekk kien hemm jiġifieri kien hemm il-mezzi oħrajn ta' kitba jiġifieri, ma jekk tmur iktar lura jerġa' hemm l-oriġini tal-kitba siba fl-ideograms, jiġifieri li stampa li qed tipprova tikkomunika idea mhijiex kelma per se. Fuq it-TED Talks hemm arkeologa li studjat il-cave paintings fil-fatt u sabet li hemm ċertu sinjali li jirrepetu ruhom u jisu għalkemm ma nistgħux insejħulhom mod ta' kidba. Qiegħed tagħmel l-argument li huma l-eruq tal-kidba, jiġifieri li b'xi mod hemmhekk diġà kien qed tidħol l-idea li inti qed tesprimi idea b'xi ħaġa li inti qed tpinġiha jew u li jista' jkun li hemm minn hemmhekk bdiet l-idea tal-kidba li inti b'xi mod. Kif? Issa mistoqsija oħra fuq il-lingwa hija jekk il-lingwa hijiex biss mezz ta' komunikazzjoni, hija mezz ta' komunikazzjoni kollha nafuha. Ma hija wkoll hemm il-mistoqsija jekk issawwarx saħansitra l-mod ta' kif inħarsu lejn id-dinja u lejn anfusna. Jiġifieri jekk inti m'għandekx kelma għal xi ħaġa, xi tfisser ħad tkun parti jisu mill-idea tiegħek ta' realtà. Jiġifieri tajjeb li naħsbu wkoll fuq il-lingwa bħala xi ħaġa bħala jisu kważi filter li aħna qegħdin naraw id-dinja ħafna drabi permezz tal-lingwa. U anke l-affarijiet li kif nakkategorizzawhom, jiġifieri r-realtà fil-verità hija kaos ta' affarijiet, aħna nippruvaw noħolqu ordni billi nikkategorizzaw dak il-kaos skont kif issa kull soċjetà u kull lingwa naraw li nikkategorizza l-affarijiet b'mod ftit differenti mill-oħra. Jiġifieri kien hemm ukoll antropologi li saqsew il-mistoqsija ta' jekk jew iktar milli jekk salim appunt l-idea tagħna tar-realtà, l-esperjenza tagħna tar-realtà hija filtrata jew mediated mill-lingwa, jiġifieri li l-mod kif tuża l-lingwa juri wkoll il-mod ta' kif inti tħares lejn id-dinja. Għandikom eżempju, per eżempju, l-ewwel ma' sinjura kont qed nitkellem fuq il-kunċett ta' gender. Gender huwa xi ħaġa li ssib fil-lingwa, sa f'ħafna lingwi gender għandek tnejn, il-maskil u l-femminil. Xi wħud minnhom għandek il-neuter. Hemm lingwi li probabbilment għandhom sistema aktar komplessa ta' kif jattribwixxu il-kunċett ta' gender jew kuluri, pereżempju. Xi ħaġa li kienet ikkurjużatni kienet meta tħares lejn l-ismijiet tal-kuluri Maltin. Naturalment ħafna minnhom ġejjin mill-arbi l-aħmar, l-iswed, l-abjad, għax huma kuluri li huma affarijiet li naraw madwarna u speċja bil-fors li kien hemm kelma għalihom, għalkemm tibda tinduna mbagħad li mhux il-kuluri kollha ġejjin mis-semitiku, pereżempju il-kelma ċelest jew il-kelma kannella ġejjin mit-Taljan. Il-kelma oranġo li probabbilment jerġa' ġejja mill-Ingliż. Jiġifieri dik xi tfisser? Tfisser li l-kuluri konna nipperċepuhom xorta imma għal xi raġuni ma żviluppajniex kelma għalihom, jew tfisser li anke l-perċezzjoni tagħna tal-kuluri kienet differenti.
U hemm min jargumenta żewġ naħat tagħha jiġifieri. Interessanti fil-kasta fil-kasta oranġo. Darba xtaqt inkun naf x'inhi l-kelma qarbija għall-oranġo, kelma hija burtukali. Burtukali hija mill-Grik portokalo li hija l-kelma għall-larinġa għax il-larinġ kien jiġi mill-Portugal. Jiġifieri anka fl-arbi għal xi raġuni hija kelma li daħlet relativament reċenti u daħlet mill-Ewropa sa ċertu punt. Jiġifieri. Ekku. Kull seta li kenna, kull pajis li ġi jiddominata, għanda l-influss tiegħu fil-lingwa. Għalhekk kien tikontajt, kelma sempliċi. Jekk jiena narak filgħodu ngħidlek l-għodwa tajba, u bdejt nisma' l-kelma bonġur, jew buongiorno, saħħ wieħed użajtek ukoll. Ebbene imossa li tisa' l-lingwa hija xi ħaġa iktar ongoing, għandha proċess ħajja. Mhux xi ħaġa li tkidber forsi fil-letteratura. Bis-żmien meta konna nużaw ċertu klim iktar d-oriġinali, kellha nużaw klim iktar. Fil-fatt anke jekk tara pereżempju il-vokabolarju ta' snajja is-sena ta' sena antika probabbilment ħajkollha il-vokabolarju tagħha li ġej mis-semitiku. Sena ta' mastru daxxa li minkejja hija sena antika żviluppat ruħha ħafna iktar probabbilment fil-Medjuevu. Tara li għandha ħafna mill-vokabolarju tagħha ġej fil-verità mit-Taljan, inkluż il-kelma mastru daxxa nifisha jiġifieri maestro daxxa. Jista' jkollok ukoll. Ekku. Mbagħad xi ħaġa bħal sena tal-mekkanik, il-kliem hemmhekk ħa jiġi mill-Ingliż għax naturalment dik is-sena marbuta ma' żmien fejn kellha taħ. Jiġifieri eħe hija eħe, il-lingwa ma tistax tifrida mill-istorja jiġifieri. Kull kelma fiha jaf ikollha storja sħiħa x'tirrakkonta. Mela, il-raba kas huwa il-raba qasam huwa l-antropoloġija kulturali u soċjali li huwa fil-fatt l-iktar wieħed li studjajt jiena. Hawnhekk bħala ritratt qed naraw rappreżentant ta' Papua New Guinea f'Konferenza tan-Nazzjonijiet Uniti. U hawnhekk ir-raġel qed jagħmel statement qawwi ġifieri fis-sens fil-ritratti oħrajn jekk u dal-verità fil-ritratti oħrajn ħataraħ li biss jiġifieri palma libsu l-maġġoranza tan-nies jiġifieri fil-stil Ewropew bil-ċlekk u bl-ingravata jiġifieri mhuwiex qed jilbes hekk għax ma jafx nies oħrajn kif jilbsu, imma u qed jilbes il-libsa tal-kultura tiegħu jiġifieri huwa statement li aħna forsi xi naraw dar ritratt naraw ħstramp, imma ta' min naħsbu ftit għal xiex naraw ħstramp. Hawnhekk f'daqsam tal-antropoloġija nistaqsu ħafna mistoqsijiet. Jemm nara kemm hemm slides. Nistaqsu ħafna mistoqsijiet. Nistaqsu ibda biex x'inhi l-kultura. U kultura hija kelma li tajniha ħafna tifsiriet matul iż-żminijiet. Oriġinarjament kultura kienet tfisser li inti tikkoltiva xi ħaġa pal meta nitkellmu fuq l-agrikoltura u kienet meqjusa li bniedem pereżempju tikkoltivah l-edukazzjoni. Allura bniedem jisir jispalma pjanta timbet u tilħaq il-qofol tagħha, bniedem jista' jolħol l-qofol tiegħu billi jisir kolt. Hemm forsi
ħirġa minn hemm għandna wkoll id-definizzjoni forsi ftit iktar elitista ta' x'inhi kultura, jiġifieri din kultura hija li taqra ċertu kotba jew li taqra ċertu tip ta' teatru jew ċertu tip ta' żfin. Fl-antropoloġija t-tifsira li nagħtuha l-kultura hija dak kollu li jagħmel il-bniedem bħala parti mis-soċjetà tiegħu, jiġifieri mhuwiex dak li huwa purament biologiku huwa dak laqas huwa xi ħaġa li huwa purament individwali, jiġifieri trid tkun xi ħaġa li hija kondiviża ma' nies oħrajn fi grupp, jiġifieri jekk jiena nagħmel xi ħaġa imma nagħmilha jien biss ma nistax ngħid li dik hija kultura, dik hija quirk jew stramberija tiegħi. Imma jekk jiena nagħmel xi ħaġa u hemm ammont ta' nies fil-grupp tiegħi li jagħmluha, dik hija parti mill-kultura, hija parti mill-mod ta' kif ngħixu ħajjitna, hija parti jiġifieri l-kultura torbot il-prattikament tista' tgħid l-affarijiet kollha li nagħmlu, għax anke l-affarijiet fiżiċi. Hemm soċjologu Franċiż klassiku jiġifieri Marcel Mauss li ħankunu qed inħarsu lejn xi xogħol tiegħu għax għandu essay jismu An Essay on the Gift u jitkellem fuq il-kunċett ta' gift jew regal. Imma għandu essay ieħor li ma tantx jew qiegħ ngħidu hekk huwa anqas magħruf li huwa jismu Techniques of the Body. U dan jħares lejn bniedem l-affarijiet kollha li jagħmel b'ġismu minn li jimxi, li jgħum, li jorqod, jwell fil-każ tan-nisa li bniedem jwellet, anka affarijiet pereżempju naf marching jew żfin, eċetera. U fl-aħħar mill-aħħar Marcel Mauss jasal għall-konklużjoni li hemm l-element bioloġiku, għax ovvjament ġisimna huwa frott tal-bioloġija u l-evoluzzjoni partikolari tagħna bħala speċi. Jiġifieri ħadd ma jista' jiċħada. Imma anke l-affarijiet li nimmaġinawhom l-iktar naturali, anke il-mod ta' kif mara twellet jifvarja minn kultura l-oħra. Jiġifieri u jasal għal punt li jgħid m'hemm l-ebda mod kompletament naturali ta' kif tuża ġismek, għax kif tuża ġismek huwa dejjem. Hemm tliet elementi, hemm il-bioloġija, hemm il-kultura jew is-soċjetà, dak li inti tgħallimt minnista madwarek. U hemm ukoll il-psikoloġija individwali tiegħek, jiġifieri aħna jekk forsi aħna parti mill-istess kultura, ma jfissirx li aħna l-istess kollox, kollha aħna individwali, kollha aħna il-temperament tagħna, l-gosti tagħna, jiġifieri u fil-fatt jara l-psikoloġija tal-bniedem bħala intermediator bejn l-aspett soċjali u l-aspett bioloġiku jerġa', m'hemmx għal fejn nidħlu f'dak l-element ta' kumplessità. Li rrid imma nagħmilha ċara li l-bniedem mhuwiex biss il-frott tal-bioloġija, hemm f'dak kollu li nagħmlu hemm element ta' dak li tallimna b'mod soċjali, dak li drajna l-użanzi li ħafna drabi qas aħna konxi li qegħdin niġbru nieħduhom. Jiġifieri jekk kelli nistaqsikom forsi minnkom tgħallem xi lingwa oħra jinna fil-Franċiż jew l-Ispanjol pereżempju, jekk nistaqsikom kif tgħallimtuha tistgħu tgħiduli probabbilment morna l-lezzjonijiet fejna ktibs ngħid il-kassett jew il-CDs. Ma li kieku kelli nistaqsikom kif tgħallimtu l-Malti u l-Ingliż li intom native speakers tiegħu. Huwa proċess inkonxju, ma konniex konxi li qed nitalmu lingwa waqt li qed nitalmuha, u bl-istess mod ma konniex konxi li qed nitalmu li qed nimxu, li qed nimxu b'ċertu mod jerġa', ħafna mit-tagħlim li sar jisir b'mod kważi inkonxju għax huwa tant parti mill ħajja tagħna ta' kuljum li għażbiss natu kasu.
ħaġa ftit kif nistgħu nagħmlu sens mid-diversità inkredibbli fil-kulturi tad-dinja, jiġifieri hawnhekk fil-fatt l-antropologija soċjali, niftakar f'waħda mill-ewwel lectures li kellna l-università, textbook li kellna għalilna xi ħaġa li huwa kien miktub minn Robert Keesing. Għalilna ma rridux naqgħu f'żewġ trappoli. Trappola li ngħidu li l-kulturi huma kollha l-istess. Għax hekk qed ngħidu li m'hemmx diversità, mentri hija evidenti li d-diversità hemm qiegħda. Mill-banda l-oħra minn nassa l-oħra li ngħidu li tant hemm diversità li hija impossibbli li kultura tifhem l-oħra, jiġifieri. Mill-banda l-oħra hemm xi ħaġa li taqadna, jiġifieri hemm livell fejn nistgħu nikkomunikaw anke minn kultura l-oħra. Il-kultura jekk hijiex xi ħaġa statika jew dinamika. Forsi ħafna ġrabi anke fl-antropoloġija klassika kien imur l-antropologu f'post, jgħix ġeneralment għal sena f'dak il-post, mbagħad joħroġ il-kotba li jkollok kapitlu fuq il-reliġjon, kapitlu fuq l-ekonomija, kapitlu fuq il-politika, kapitlu fuq il-mod ta' kif jorganizzaw il-familji tagħhom, il-kinship, dak li aħna ngħidulu kinship. U faċli naħsbu li l-kultura hija xi ħaġa statika. Anke ħafna drabi fid-diskors ta' kuljum jekk ngħidu pereżempju nafa x'il-kultura tagħna qed nitilfuha, ma xi tfisser li qed nitilfuha hija xi ħaġa li kienet statika u li nistgħu nitilfuha jew fil-verità l-kultura hija xi ħaġa bħalma hija l-lingwa li inħin kollu qed tinbidel. U jiġifieri l-kultura Maltija kif qed nesperjenza aħna llum. Lajja l-kultura Maltija ta' 50 sen ilu, laqas miħa tkun l-kultura Maltija ta' 50 sen oħra, jiġifieri l-kultura timbidel, ġieli b'mod bil-mod, ġieli timbidel b'mod rapidu. Jekk il-kultura hijiex xi ħaġa personali jew kollettiva, iddiskutejni ftit, hawnhekk bażikament tidħol jisur rabta tal-antropoloġija mal-psikoloġija, jiġifieri li kieku aħna ejja ngħidu aħna il-membri kollha ta' tribu partikolari li qegħdin nawġew, għandna kultura li hija tagħna biss. Hemm dilemma li minn banda kultura jekk tmut persuna ma tmutx il-kultura kollha miegħu għax il-kultura hija xi ħaġa kondiviża, imma mill-banda l-oħra jekk jmutu il-membri kollha ta' dik is-soċjetà, dik il-kultura ntilfet, jiġifieri hemm di dilemma li l-kultura hija xi ħaġa kondiviża ma tirrikjedi l-individwi biex teżisti. U allura għandha element kemm personali għax mingħajr kull wieħed waħda minna ma tistax teżisti kultura, u kemm kollettiva għax ma tistax tkun tiegħi biss, hija tiegħi f'relazzjoni ma' nies oħrajn. U il-mistoqsija din indirizzajni ftit fil-bidu ta' kif nistgħu nsiru nafu aħjar kulturi oħra u tagħna stess, jiġifieri mhijiex kwistjoni ta' aħna nistudjaw kulturi oħrajn biss. Huwa importanti li dak jisir għax minn kulturi oħrajn ħa nisalmu ħafna affarijiet. Imma huwa importanti wkoll li nħarsu lejn anfusna blat antropologiku wkoll tista' tgħid, forsi kollha kemm intom xi darba jew oħra esperjenza jtu jinna fikolkom xi ħbieb barranin li ġejjin Malta u jistaqsuk ma għalfejn tagħmlu hekk pereżempju. Inti tgħid qatt ma ħsibta għax għalik tant tkun xi ħaġa naturali, tant tkun il-mod tiegħek ta' kif tagħmel l-affarijiet li qatt ma tkun ħsibt għaliex nagħmel hekk, imma għal xi ħadd li ġej minn kultura oħra ħa jara bħala xi ħaġa differenti jew stramba. L-etnografija bejn ħaltejn, bejn dak li hu stramb jew eżotiku, dak li huwa familjari. Xi ħaġa oħra li tallimt qisu meta bdejt nistudja l-antropoloġija f'waħda mill-ewwel lectures u baqgħet miegħi dejjem kienet ispirata minn quote ta' T.S. Eliot li huwa poeta mhuwiex antropologu, li imma ġiet qisu
Firaqni l-uftit biex spiegajna l-antropologija xini li hija l-arti ta' dak li huwa eżotiku jisir familjari u dak li huwa familjari jisir eżotiku għax qed ħares leħ bajnejn ġodda. Hawnhekk bħala stampa għażilt żewġ ċemat reliġjużi. Waħda hemm il-Madonna ta' Guadalupe li fija nnifisha għandha storja interessanti ħafna fis-sens li hija marbuta ma' dera tal-Madonna fil-Messiku u ammont ta' mirakli li nċiraw madwar dik id-dera, imma b'mod partikolari fija naraw ukoll hemm l-influenza Spanjola għax naturalment il-kultura Kattolika ġiet mal-Ispanjoli. Imħalta mal-kultura indiġena tal-post li hi fil-fatt għandha fattizzi ta' mara messikana mhux ta' mara Ewropea kif ħafna mill-mixbijat tal-Madonna fl-arti Ewropea ġeneralment jkollhom. A parti minn hekk hemm ukoll teoriji li diddera partikolari inkludiet ukoll aspetti tal-reliġjon indiġena, jiġifieri li fuq l-istess għolja fejn deret kienet kien hemm tempju għalla li kellha wkoll figura materna kien jisimha Tonanzin u li l-Madonna ta' Guadalupe sa ċertu punt qisu tieħu wkoll l-ġbija tal-predeċessura tagħha hawnhekk. Jiġifieri u illum il-ġurnata hija meqjusa kważi bħala hija figura nazzjonali fil-Messiku. U hija wkoll b'mod iktar ġenerali għall-kultura Ispanika in-naħat tal-Amerika hija meqjusa bħala l-Madonna tagħhom din ma kienitx il-Madonna li deret lill-assassin Spanjol li deret lil xi ħadd indiġenu Messikan. Allura dik fiha nifisha għandha simbolizmu qawwi. Ħtejja hemm xema ta' għalkemm jiġifieri hemm simbolizmu reliġjuż, hemm il-Missier Etern, hemm il-ħamiema, imma flok qaddis normali hemm Elvis, jiġifieri il-kultura hija xi ħaġa li hemmhekk qed nieħdu min għamilha dix-xema sa ċertu punt ħa u jiġifieri qiegħda biswit il-xema tal-Madonna, jiġifieri hemm ħafna simbolizmu tradizzjonali marbut ma' xi ħaġa kontemporanja u sekolari ma fl-istess ħin toħloq taħlita interessanti. Kif? Le, huwa ritratt li sibt imma jiġifieri bl-istess mod rajt ritratti f'Napli ta' pereżempju altari fejn tara l-qaddisin u mbagħad tara l-Maradona fin-nofs. Aw Malta wkoll jiġifieri ġeneralment aw Malta tieħu dimensjoni politika jiġifieri kien hawn min jixal ix-xemat quddiem ritratti tal-politiku favorit tiegħu. Le, jiġifieri mhuwiex ritratt li ħadtu jiena imma ħassejt li jirrispekja ħafna esperjenzi ta' anke kif il-kultura hija xi ħaġa dinamika, jiġifieri mhux sempliċement orrajt tal-kult tal-Madonna nipaw namlu l-istess ġbija, ma kif dawn iġbijat edin jiffurmaw xi ħaġa li hija kemm antika kemm ġdida fl-istess ħin. U personalizzata, ekku. Ekku, jiġifieri Elvis bħala bniedem karizmatiku kellu l-kult tiegħu, jiġifieri kien hemm min qal li kif? Li għadu ħaj, ekku. Fl-axar xtaqt, nispiċċa, xtaqt nurikom klib żgħir imma, din ċajta minn The Far Side, jiġifieri, hemm l-antropologi ġejjin u l-indiġeni qegħdin jaħbu l-kumditajiet moderni kollha li għandhom. U fil-verità, speċjalment illum il-ġurnata hija realtà, jiġifieri li aħna forsi naħsbu f'kulturi oħrajn bħala li għadhom kif kienu fil-passat, mentri ħafna drabi
anka jekk forsi nnabżammew il-kostum tradizzjonali tagħhom, ħafna minnhom jkollhom il-benefiċċji wkoll tat-teknoloġija moderna. Ġieli, mela, minuta waħda kemm naqla ftit. Mela, kemm nurikom klip u nispiċċaw bih. Sfortunatament. Ma naħsebx inqabad l-HDMI ma jħanitilfu il. Mela. Naħseb ħanitilfu s-sound. Mela, dan ħanirġa' nagħmel present now, your entire screen, share. Alright, mela. Mela, għandkom idea x'inhu Morris dancing? Morris dancing. L-Ingliżi partikolarment fiċ-ċelebrazzjonijiet tal-ewwel ta' Mejju hija tradizzjoni li kienet sa tintilef dal-aħħar kien hemm ħafna revival tagħha. Fiha nifisha Morris fil-verità hija probabbilment korruzzjoni tal-kelma Moorish, jiġifieri fiha nifisha diġà jista' jkun li kienu qegħdin jimitaw dak li huma kienu qed jimmaġinaw huma żifniet tal-muri, jiġifieri mhix qed tidher fuq il. Mela, issa dan huwa klip ħelu u qasir minn programm tal-BBC fejn inħobnu żgħar dal-klip għax vera jibiddel is-sens kważi awtomatiku li għandna li aħna s-soċjetà normali u l-oħrajn huma l-eżotiċi. Għax hawnhekk li qegħdin li ħanaraw huma nies minn diversi tribujiet, familja mill-Afrika, familja nomadika naħseb mill-Mongolia u żewġ tirġiel mis-Solomon Islands li urewhom video tal-Morris dancing, jiġifieri intom u tarawh aħsbu speċi ta' minnu l-kultura familjari minnu l-eżotiku f'din. Sfortunatament lasan. Mela, minuta. Skużani. Ma nafx għaliex mhux qed jaħdem sew, nipprova hekk. We should be migrating, but we're watching TV.
Bella, sfortunatamente passajt nuri u l-konversazzjoni għal xi raġuni, forsi. Forsi nista' nibatilkom il-link permezz ta' Simon. Vajħe, kif qed taraw speċi dak li huwa forsi issa orajt forsi l-Morris dancing mhuwiex l-iktar ħaġa familjari għalina ma laqas maħna u probabbli laqas għal ħafna Ingliżi fil-verità. Ma ħsbu jinna f'xi affarijiet folkloristiċi tagħna. Kieku jarawhom soċjetà oħra, kieku jarawhom dawn in-nies mill-Mongolia, mill-Afrika, mis-Solomon Island, x'ħajja ħosbu fuqna, jiġifieri jew anke l-ħajja tagħna ta' kuljum fil-verità. Nispera li inixili nagħtikom idea overall ta' l-antropoloġija x'inhi u l-aspetti differenti tagħha. Ma nafx hemm xi mistoqsijiet forsi. Grazie ħafna tal-attenzjoni, narakom ġimgħaddieħla. Grazie. Grazie. Iva. Kif il-melting?